L-editur maniġerjali tal-ġurnal Malta Today, Xavier Balzan, ressa ilment bl-avukat lil żewġ kumpaniji tat-telekomunikazzjoni Vodafone u Go. Fi stqarrija Balzan spjega li talabhom biex jinvestigaw ksur ta' informazzjoni personali li ħarġet minn sors intern fih dan il-kumpaniji biex bekk ikun stabbilit min kien is-sors. It-talba ta' Xavier Balzan iffirmata mill-avukat Veronique Dalli saret wara li l-blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizia ħarġet dettalji ta' telefonati b'referenza għal telefonati bejn Balzan u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Fl-ittra Balzan talab li żewġ kumpaniji jieħdu azzjoni immedjata kontra min seta' kien involut fil-ksur tar-regoli t-informazzjoni personali. Balzan qal li qiegħed jirriserva id-dritt li jieħu azzjoni legali kontra iż-żewġ kumpaniji f'każ li ma jieħdux azzjoni dwar dan il-ksur. Fl-ilment li ressaq l-editur maniġerjali Xavier Balzan qal li dak li tellet Defni Caruana Galizia juri biċ-ċar li kellha xi informazzjoni fuq telefonati rrekordjati u informazzjoni personali. Xi ħaġa li Balzan qal li kienet ikkonfermata iktar tard meta tellet informazzjoni speċifika bħal dettalji dwar telefonati inkluż in-numri tat-telefon, dettalji ta' min jipprovdi s-servizz, il-ħin u kemm damet it-telefonata. Balzan żied li fil-waqt li jifhem li persuni pubbliċi huma esposti għall-iskrutinju ġurnalistiku, madankollu il-libertajiet ġurnalistiċi u dritt għall-libertà ta' espressjoni ma jinkludux id-dritt li wieħed jagħti informazzjoni personali mingħajr kunsens. Balzan qal li huwa evidenti li informazzjoni personali għaddiet b'mod illeġittimu u illegali u dan kollu biex ħaddiema jew membri tal-istaff iservu lil Caruana Galizia. Xavier Balzan talab ukoll il-Kummissarju għall Protezzjoni tal-Informazzjoni biex jinvestiga b'mod immedjat.